Iżjed aċċess għal fondi u programmi Ewropej għan negozji żgħar u medji. Dan kien il-qofol tal-konferenza EU Access on Finance li ttellet nhar il-ġimgħa. Id-direttura l-SMEs fih dan il-Kummissjoni Ewropea Joanna Drake saħqet fuq l-importanza li tingħata iżjed għajnuna u jiżdiedu l-fondi għal negozji żgħar u medji. Fil-fatt sas-sena 2013 l-Unjoni Ewropea investit 21 biljun euro f'230,000 SME. Hija rimarkat kif kawża tal-kriżi ekonomika li laqtet l-Ewropa mill-2008 l-hawn is-settur tal-SMEs rat tnaqqis fl-impjiegi ta' 2 miljuni. Dan it-tnaqqis juri kemm in-negozji żgħar u medji huma mutur essenzjali għall-ekonomija. Għaldaqstant l-Unjoni Ewropea qed toffri l-programm COSME li jinċentiva lill-SMEs iżidu fl-investimenti tagħhom. Spjegat iktar id-direttura l-SMEs Joanna Drake. F'dal-każ introduċejna llum il-COSME program illi 1.4 biljuni fuq medda ta' 7 snin illi jiġu id-delegati lill-European Investment Fund biex imbagħad huma jaħdmu mal-banek fl-Istati Membri. Minħabba l-kriżi li kellhom iħabbtu wiċċhom magħha l-SMEs, l-Unjoni Ewropea tħoss il-bżonn li tkun iktar qrib dawn in-negozji. Dan biex permezz tal-investimenti tagħhom iġibu fuq saqajja l-ekonomija Ewropea. Drake saħqet li konsultazzjoni tgħin biex l-Unjoni Ewropea tfassal aħjar il-politika tagħha għal dan is-settur. Il-mezz ta' kif nistgħu noħorġu minn din il-kriżi illi għalkemm illum għamilna passi kbar wara 5 snin, xorta maħniex out of the woods. F'din il-konferenza rappreżentanti tan-negozji irrimarkaw fuq il-bżonn li tiżdied l-aċċessibilità għal fondi Ewropej. Fil-fatt pajjiżna kien fost l-aktar pajjiżi li benefikaw minn fondi għall-SMEs. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-miżuri li nieda l-Gvern qed isostnu iżjed l-għajnuna li qed ifittxu l-SMEs. Fost dawn il-miżuri Cardona elenka r-roħs li se jesperjenzaw fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, roħs li se jservi bħala sors għal iktar investiment minn negozji żgħar u medji.